Il-Parlament Ewropew għada l-erba' jiltaqa' fi Strasburgu biex jagħti l-approvazzjoni tiegħu lill-Kummissjoni Ewropea l-ġdida, vot li mistenni jgħaddi u li għandu l-appoġġ tal-akbar gruppi politiċi anke jekk hemm bosta diverġenzi. Jekk approvata l-Kummissjoni tibda topera mill-ġimgħa d-dieħla. Glenn Mikallef huwa l-Kummissarju elett Malti u l-portafol tiegħu se jkun iż-żgħażagħ, sports u l-ġustizzja interġenerazzjonali. Il-jum tal-erba se jkun iddominata hawnhekk fi Strasburgu mill-vot tal-Parlament Ewropew f'dak li rigwarda l-Kummissjoni Ewropea. Mingħajr il-vot ta' approvazzjoni tal-Parlament Ewropew, il-Kummissjoni ma tkunx tista' tibda topera nhar l-ewwel ta' Diċembru. Nagħtu ħarsa ħafifa lejn dak li se jkun qed jiġri għada l-erba' fi Strasburgu. Kollox jibda fit-8 ta' filgħodu meta l-mexxejja tal-partiti politiċi fil-Parlament u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola jiltaqgħu wara bibien magħluqa u prattikament jiddikjaraw il-proċess ta' diskussjoni u evalwazzjoni dwar il-Kummissjoni eletta magħluq. Minn hemmhekk imbagħad tal-ħabta tad-9 ta' filgħodu jkunu ppubblikati għall-ewwel darba ir-rapporti ta' evalwazzjoni fuq kull kummissarju elett li fuqhom ikun hemm l-opinjonijiet tal-kumitati parlamentari dwar kull kummissarju, inkluż dak Malti. Il-kumitati jagħtu l-opinjoni tagħhom fuq żewġ punti: il-kompetenza tal-persuna biex tkun kummissarju u l-kompetenza biex tmexxi l-portafoll li ġiet assenjata. Minn hemmhekk imbagħad l-attenzjoni kollha ddur fuq il-plenarja f'dibattitu li jdur madwar 3 sigħat illi jingħalaq mill-mexxejja tal-partiti politiċi. Jibda il-mexxejja l-iżgħar partit politiku u jispiċċa il-kap ta' l-akbar partit politiku fil-Parlament Ewropew. Wara jittieħed il-vot fuq il-Kummissjoni biex tkun approvata l-Kummissjoni teħtieġ l-appoġġ ta' 50% wieħed tal-voti tal-membri parlamentari Ewropej. L-astenzjonijiet ma jgħoddux. L-ewwel appuntament imbagħad tal-Kummissjoni tkun ritratt bejn il-Kummissarji kollha u finalment it-timbru tal-Kunsill Ewropew biex fl-ewwel ta' Diċembru l-Kummissarji Ewropej bit-timijiet tagħhom jibdew il-ħidma. Matul il-jum ta' tlieta waqt konferenza għal midja l-mexxej ta' Soċjalisti u Demokratiċi SND Irache Garcia Perez qalet li s-Soċjalisti se jżommu lill-Kummissjoni kontabbli. Irrikonoxxiet li hemm diverġenzi fost is-Soċjalisti fuq il-Kummissjoni l-ġdida. Qalet li l-partit għamel rebħiet ukoll billi għall-ewwel darba hemm kummissarju tal-akkomodazzjoni li se tkun mill-SND filwaqt il-Viċi President tal-Kummissjoni hija Soċjalista wkoll. Manfred Weber, il-kap tal-Partit Popolari Ewropew, qal il-Kummissjoni ta' von der Leyen hija waħda bilanċjata, qal il-prijoritajiet tal-Partit Popolari Ewropew huma l-kompetittività fejn irrikonoxxa l-bżonn li titnaqqas il-burokrazija fil-konfront ta' negozji żgħar u medji kif ukoll il-politika tad-difiża Ewropea.